Is-26 edizzjoni tal-Istrina ma kienx speċjali biss għax kienet is-26 waħda li ssir kull 26 ta' Diċembru, iżda kienet edizzjoni oħra li wriet il-qalb kbira tal-Maltin u l-Awġin. Matul l-Istrina ta' din is-sena inġabru iżjed minn 5,845,000 euro. Dawn il-flus kollha inġabru waqt il-maratona ta' 12 siegħa bejn nofsinhar u nofs il-lejl li xandret fuq l-istazzjonijiet lokali bil-fondi miġbura imorru b'risq il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Il-ġenerożità tal-Maltin ma naqsitx anke minkejja l-pandemija hekk kif bosta ikkonkorrew biex jagħtu donazzjonijiet billi ċemplu jew ppreżentaw il-flus. Il-President ta' Malta Dr. George Vella u s-Sinjura tiegħu Mirjam Vella għamlu maratona ta' 12 siegħa sħiħa jirċievu it-telefonati mill-Palazz ta' Sant'Anton wara li ma setawx ikunu fiżikament preżenti minħabba li jinsabu fi kwarantina. Fit-tmiem din l-edizzjoni tal-Istrina, il-President ta' Malta qal li xtaq ikun fiżikament preżenti għal din l-Istrina. Għalli fil-waqt li fiċ-ċirkustanzi preżenti għalkemm mhix somma rekord, is-somma miġbura hija waħda fenomenali. Saħaq li sal-aħħar il-Malti baqa' juri l-qalb kbira billi jagħti d-donazzjonijiet. Min għada inkomplu bix-xogħol tagħna, Community Chest Fund tkun hemm 365 ġurnata fis-sena kollha u minn dawn il-flus li ġbarna jibdew jiġu imqasmin ħalli jagħmlu l-karità u l-opri tal-ħniena ma' min ikollu bżonn. Fil-bidu tal-Istrina kien hemm preżenti wkoll fost oħrajn il-Prim Ministru Roberta Bela u Martu Lidja flimkien ma' bintom Georgia May. Il-Prim Ministru saħaq kif jum l-Istrina il-poplu idaħħal ideħ fil-but għal persuni li ilhom jgħixu realtà diffiċli għal żmien twil, simili għal kif il-bqija tad-dinja ilha tgħix f'dawn l-aħħar sentej. Dr. Bela appella lil poplu Malti sabiex juri fiduċja fix-xjenza u s-settur mediku sabiex jieħu d-doż tal-booster kontra l-COVID-19. Hekk ukoll il-pazjenti li jirċievu l-għajnuna mill-Malta Community Chest Fund għandhom fiduċja fix-xjenza u f'dawk li jkurawhom biex ifiequ. Il-Partit Laburista wkoll ippreżenta donazzjoni b'risq l-Istrina. Intant fi stqarrija l-Uffiċċju tal-President ta' Malta qal li l-linji tad-donazzjonijiet se jibqgħu miftuħin u l-pubbliku huwa mistieden ikompli jagħmel id-donazzjonijiet tiegħu.